Il-Gvern se jkompli bil-ħatriet fil-ġudikatura minkejja rakkomandazzjonijiet ta' diversi rapporti, b'mod partikolari tal-Kummissjoni Venezja li rimarkat li l-poteri huma kollha konċentrati f'idejn il-Prim Ministru. F'kummenti lil Net News, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici saħaq li l-Prim Ministru neżam il-poteri tiegħu fejn jidħlu l-ħatriet tal-ġudikatura. Fejn għall-ewwel darba fl-istorja ta' Malta, il-Prim Ministru tal-ġurnata li jibda l-każ huwa l-Prim Ministru Muscat, neża minn naħħa minn ideh il-poter li jaħtar hu lil min irid ġudikant. Illum biex xi ħadd jinħatar ġudikant, l-ewwel irid tiġi approvat mill-kumitat li huwa awtonomu kompletament u li dwaru kien hemm qbil bejn kulħadd. Il-kumment tal-Ministru Bonnici fatwalment mhuwiex korrett fil-waqt li hu veru li fl-2016 twaqqaf kumitat dwar il-ħatriet fil-ġudikatura li jiskrutinja dawn in-nomini, mhux veru li l-Prim Ministru neħħa l-poter li jaħtar lil min irid bħala l-ġudikant. Il-Kostituzzjoni ta' Malta tajt li l-mħalfin u l-maġistrati jinħatru mill-President ta' Malta fuq parir tal-Prim Ministru u dan ma nbidilx. L-inbidelu li n-nomina tal-Prim Ministru tkun evalwata minn dan il-Kumitat li huma mul mill-Prim Imħallef, l-Avukat Ġenerali, l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-President tal-Kamra tal-Avukati. Madankollu l-Prim Ministru jista' jinjora l-evalwazzjoni ta' dan il-Kumitat u jibqa' dej bin-nomina tiegħu u jagħti raġunijiet għalfejn qed jinjora ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat b'avviż fuq il-Gazzetta tal-Gvern u stqarrija ministerjali fil-Parlament li jfisser li għalkemm issa hemm saf ta' skrutinju in-nomina u d-deċiżjoni aħħarija xorta għadha f'idejn il-Prim Ministru u fil-prattika ma reħa l-ebda seta'. Sa dan it-tant il-Gvern qed ikompli bil-ħatriet brata maġla hekk kif fil-ġimgħat li ġejjin 3 maġistrati mistennija jinħatru mħalfin u 3 avukati jinħatru bħala maġistrati. It-3 mħalfin prospettivi huma l-maġistrati Aron Buġejja, Joen Vella Kuxkiri u Francesco De Pasquale, fil-waqt li 3 avukati li qed jistennew biex jilħuqu maġistrati huma Nadine Lija, Bridget Sultana u Viktor Axaq. Il-Maġistrat Aron Buġejja kien prosekutur fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qabel il-ħatra għal maġistrat fl-2013. Il-Maġistrat Francesco De Pasquale inħatar fl-2011 u l-Maġistrat Joen Vella Kuxkiri inħatret fl-2014 wara li kontestat mingħajr suċċess l-elezzjoni ġenerali tal-2013 bħala kandidat laburista fuq id-distrett ta' Għawdex. Issa tkun l-ewwel imħallef full-time fuq Għawdex u din il-ħatra qed tqanqal mis-soqsijiet hekk kif il-maġistrat sedenti f'Għawdex ilu fil-kariga għal 20 ta' snin u issa nqabes mill-Maġistrat Vella Kuxkiri. Kif żvela Net News fil-ġimgħat li għaddew l-aktar ħatra kontroversjali dik tal-Avukat Nadine Lija. Imwilda Nadine Sant, l-Avukat Lija hemm iż-żewġa lil iben l-Avukat Pawlu Lija li ilu l-Avukat tal-Partit Laburista għal diversi snin u huwa wkoll membru fil-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Kienet konsulent legali f'diversi ministeri tal-Gvern, b'mod partikolari fil-Ministeru ta' Chris Cardona.